Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi tal-li għajt l-istedina tagħna. Tista' tgħidilna daqsxejn dwarek hekk. Jiena Charmaine Buġejja, s-sanajt jiena gwida by profession. Gwida mhux tas-soltu forsi għax jiena nikkonsidrani iżjed gwida tal-Maltin milli għall-barranin. Hu peċir nagħmel it-tours, ġifieri traditional tours, imma primarjament isni sibt nix fejn nieħu gost ndaħal dik iż-żerrija lejn il-lokal. Dik il-pride li wieħed jista' jħoss meta qed idur ma' gwida, speċjalment tal-età żgħira. Ġifieri speċjalment fejn jidħlu tfal u teens li forsi l-istorja rawa biss mill-kotba tal-iskola. U jiena dik il-ħaġa meta kont żgħira ħassejt li kienet missing. U għalhekk minn ta' età żgħira jiena dejjem isni mrobbija l-belt, għandi isu dik it-tfulija sa 13-il sena qabel tlaqna mill-belt dejjem indur fit-toroq tal-belt u isni naħseb sirt inħobb l-istorja minn hemmhekk. U hekk minn dik l-età dejjem isni kelli f'moħħi li jien la nikber nixtieq insir gwida. Waqt meta kbirt u sirt gwida, istixtaqt nagħmel xi ħaġa naqra differenti u forsi ġiet ukoll bl-ħsieb din il-ħaġa. U kif bdejt eżattejk, kif interessajt ruħek fil-paranormal? Konti li gwida isu xi 3 snin għax kelli diġà liċenzja niftakar. Darba minnhom ġrat li biċċa kon din il-belt, insomma nista' ngħid naħseb li kienet esperjenza paranormali fejn rajt in-nannu tiegħi li kien miet meta kelli 6 snin. Rajt wiċċu for a few seconds ġo ħadd ieħor, ġo raġel ieħor. Fejn rajtu ma naħsibx li kienet kombinazzjoni għax rajtu viċin tal-Knisja tal-Karmnu tal-Belt u hemmhekk kien post tal-qalbu ħafna. Kienet isa l-akwata tagħna, però dakinhar fil-għaxija jiena kont nitkellem fuq l-ikel, kont nibdi fl-estate course, ġifieri ma kellix moħħi fin-nannu. Meta ġrat li l-esperjenza ħadd ċokk, ġifieri naħseb li dħalt in panic bejt nibki għax ma ħsibx li ħanar in-nannu tiegħi jitbissem li għal ftit sekondi. Naħseb dik l-esperjenza tatni dak forsi li kelli bżonn biex toħroġ ftit il-kreattività tiegħi u nagħmel combination ta' il-paranormal, dak li jien esperjenzajt, ma l-istorja. U sibt triq għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa ġdida. Is-sena naħseb xi 2009-10 provajt nintroduċi f'Malta il-mystery tours, dak iż-żmien kont ngħidilhom ghost walks għaliex l-esperjenza tagħna kienet ta' ghost. Bidlet li wkoll il-isu l-ħsieb tiegħi li xi ħadd li ġie minnek, would you relate to them as a ghost jew spiritu? U kif rajtu eżattek, kif ġifieri għal ftit sekondi, ġiġa smajt storja oħra. Inti għadek ma smajtix, ġadna ma tfajniex. U kif rajt wiċċinna l-wek? Ġifieri definit kien għala. Dan il-bniedem li rajt kopja mixjin lejna, aħna konna kopja, u għat nara mara u raġel risqin minnaħa l-oħra ta' triq, viċin tat-Teatru Manuel. U ma nizlin l-isfel u aħna talajn il-fuq. Aħna sejrin lejn il-karozza ġdak iż-żmien Pjazza San George kienet parking u daw in-nies kif resqu lejna din il-kopja. Nistanajt li ħseb li kienu turisti, deru isom Ingliżi jekk dak it-tip ta' features. F'wiċċ ir-raġel faqqa waħda nara in-nannu tiegħi kif niftakru. Nannu tiegħi kien raġel twil. Wiċċu, dan ir-raġel ma kienx twil, ġifieri żgur ma kienx hu jew jixbħu, żgur. Però f'dak il-ħin qed naħseb ftit sekondi kienu daw, jekk kienet sekonda. Ġew wiċċu nara transformation. Isu meta għal ftit sekondi l-ispirtu jieħu dik l-enerġija
ta' persuna. Forsi mill-Static Electricity ta' nina badna jbartan kan semmijax. Tant kienet xi ħaġa personali li biex qed tirrakkonta xi ħaġa ta' terza persuna ma ta' tgħaddi minnha inti u l-bniedem ikun tant close tiegħek tieħu dimensjoni differenti u minn dakinhar dak il-ħin panikkjajtu bżajt għax ma kontx ċerta jien xi qed nara. Imma l-għada meta bdejt ngħid l-ommi insomma filgħodu ġiet tagħtini xi ħaġa ta' missiera. U ġabet li ktejjeb żgħir ta' St. John's Ambulance ma' card, ma' membership card tiegħu bin-numru tiegħu, bir-ritratt tiegħu. Għart li għalkemm ommi xettika u ma temminx, l-għada hekk qed nieħdu kafè filgħodu, għart li ħada u żommhom inti. Għart li mhux li kien jidirli missieri isa ma rriditx temmen għax ma temminx f'din il-ħaġa, imma xorta waħda il-kombinazzjoni kienet li dakinhar fil-għaxija jien kelli f'idejja envelope biċ-ċertifikat ta' St. John's għax konna għandna spiċċajna l-kors tal-first aid. Ġifieri kienet kombinazzjoni anke l-post. Il-post kien sinifikanti ħafna li ħaġem kien ikun fil-bib biex jiġbor ftit flus għall-binja tal-Knisja li hemm issa tal-Karmnu mill-Knisja l-qadima. Ġifieri u għattaħajtu tista' tgħid hemmhekk. Ġifieri il-post ma kienx kombinazzjoni. Kienx kombinazzjoni. U bħala tours fil-beltek, kien hemm xi ħadd pereżempju li ra xi ħaġa simili hekk? Fil-bidu meta kont bdej dawn it-tours uffiċjalment kienu kemm ħafna nies. Ħafna. 20. Titur jesa 50 ruħ. Tista' tgħid iddawwar 50 ruħ kull darba. Minn dak iż-żmien law, fil-bidu kien hemm ħafna demand. Illum il-ġurnata hemm il-kompetizzjoni u jiena nażel illi kolli gruppi jeżar ukoll għax toħroġ iktar l-atmosfera. Toħroġ iktar. Tista' titkellem ma' dak li jkun hemm lokal mistoqsijiet u titgħallem ħafna dejjem hemm in-nies. Però fil-bidu kont norganizza dawn it-tours mal-Halloween. Illum il-ġurnata nagħmilhom is-sena kollha għax m'hemmx għalfejn ikun f'Ottubru biex tagħmel dak tip ta' tour. Halloween every day. Niftakar darba organizzajt drinks wara t-tour. U niżiltom taħt l-art f'Sada Stretta hemm stabbiliment li dan għadda minn ħafna kambjamenti. Nibdew biex meta kont żgħira mnejx il-belt dan kien l-uffiċċju tat-tabib tiegħi tal-familja. Impost mudlam, ikra, tista' tgħid, imma kull ma kien hemm daqsxejn ta' ġiex siġġijiet u tidħol ġol klinik. Ma jilqakx xejn. U mbagħad il-qudiem jew kellha forsi matul iż-żminijiet inbidel tantu post, naħseb għadu ta' żmien il-Kavalieri dal-post, kienu jgħidulu il-labirint. Ukoll. U fi ħafna kmamar jidħlu ġo xulxin. U niftakar darba minnhom organizzajt dan il-festin żgħir ġew tal-Halloween wara t-tur. U kien mimli nies u kelli ħabiba tiegħi. U din kont naf li hija sensittiva, jiena ma nħoss li jiena sensittiva, ma nħoss li għandi għalkemm open-minded għal dak li nirċievi, imma ma nistax ngħid li għandi s-seta li nitkellem ma' spirti jew inħossom dejjem kull fejn inkun, hemm Alla. Imma dakinhar kelli din ħabiba. Din ħasset xi ħaġa u qalt li ħajkolli nitlaq għax minix qiegħda komda u ġew. Għattina ħanwaslek sa fuq. Aħna ħirġin nara xi ħaġa jiena. Rajt xi ħaġa dawla abjad fil-baxx tal-kamra, ġifieri ma kienitx eye level, kienet xi ħaġa l-isfel, ħarist u din ratni nħares u kienet xi ħaġa tant għaddit malajr, dawla abjad għadda malajr ħafna li għal-moment ħsibtu ġurdien. Ġosada stretta f'post antik, taf kifet dak x'kien. Għalt li rajta, għalt li ħanitlaq. Ġifidi, u rajta d-dawl daħlet ġabib imbexxaq, kien hemm bib imbexxaq u rajt. Tlajna l-fuq. Bas ix tiddiskrivi bejwet u ħarina. Ballun żgħir, isu tat-tennis. Ballun żgħir. U abjad bħala kulur hekk bajdani fil-gris.
U jiena speċi kont rajt fuq orb, zett jekk mhix ġurdin dik xi orb qisha. U din il-mara insomma wassalt tal fuq qalt li sorry xarħa jkolli nitlaq. U dik kienet darba minnhom qed tara din rata wkoll ma kontx waħdi u hi kienet qed tħossha li mhix qiegħda komda. Għaddew ftit xhur u għamilt attività oħra f'dan il-post. U niftakar kelli inżilt isfel u qisu kien hemm xi ħadd. Bejt nistenna li ħireġ xi ħadd hemm kamra tat-toilets. U bejt nistenna qisu li xi ħadd ħireġ. Kien hemm sakkar il-bieb insomma u bdejt ngħid ma isni bħal rajt xi ħadd ħsibt dal-persuna li kien fl-attività miegħi qed nistennja biex toħroġ mit-toilet u nitilqu. U nistenna nħabbat, mort niftaħ ma kienx hemm ħadd. Ġifieri jien li rajt jien kienet probabbilment xi spirtu ta' xi ħadd dieħel hemmhekk u minn hemm ma ħareġ ħadd. Ġifieri vera Interessant. Stramba kienet. U tkellimt wara ma' dil-persuna li rata miegħek ukoll. Le din il-figura. Tal-aħħar darba. Iva. U l-istess bħalek rat. Ija. Fadda dik bittara iktar, għax iktar sensittiva minni. Ukoll. Ġifieri għalhekk ridet titlaq għax ma kienx komda hemmhekk. Issa u dal-figura. Dal-figura kif tispjegahek bħala kien definit jew Mara. blir? Jiena rajt mara dieħla. Fatti ħsibta li kienet magħna fil-grupp. Mara ssja. Ġifieri kienet tidher li b'xar Min wara rajt mara dieħla ġo dak il-bib. U qed nistennija biex toħroġ għalli nkunu nistgħu immexxu, noħorġu nkompli l-attività tiegħi. Imma ma kien hemm ħadd iktar, ġifieri meta dħalt biex nara u nħabbat u nistenna speċi ta' ma kien hemm ħadd iktar fit-toilet. Xi storbi hekk ġieli smajtek? Jew u battu fuq xi kamra jew awdio? Ara, nista' ngħid li meta mmorru ġo dar partikolari ġo Bormla inħoss iktar ġo din id-dar. Ġifieri tista' tgħidli nagħmilt ħafna tours ta' misteru, storja, ma xi kultant barra fit-triq ma tantx jinsertaw affarijiet. Darba li ġrali qegħdin konna 3 min-nies ma kienx essaċ tour, kien iktar isu ghost hunt fil-bidu meta bdejt nagħmel dawn l-affarijiet. Kelli żewġ ħbieb tiegħi kienu ġuventuri, kienu naqra avventurużi u bdew jgħiduli ħudna x'imkien hekk fejn hemm il-ghost u jien qedtlhom isma' naf illi mad-dawra tal-Birgu Bormla ma' swar ġieli qbad orbs f'ritratti u naf ċertu postijiet fejn ġieli ssib xi ħadd forsi jkommetti xi suwiċidju hemm ċertu negattività, ċertu attività negattivek. Imma hemm ħafna stejjer ukoll li dak li raw in-nies u jiena ħadthom f'dan il-post man nies post residenzjali ħafna u għattilhom ara hemmhekk hemm l-armerija tal-kavallieri li kienet dik li kienet l-armerija insomma u taħabtu mal-bib daw. U bdew sejrin jekkaw xi ħadd għamlilna ħoss, jekkaw xi ħadd tina sinjal. U jien ngħid id-dritt, I'm not into ghost hunts. Jiena ngħid l-istorja ta' gwida, ngħaddi esperjenzi personali, imma ma niddejjaq ninstiga u nipprova nagħmel kuntatt. Għax ma rrid nieħu xejn miegħi id-dar, ġifieri għandi dik il-feeling li nemmen li hemm ċertu spiriti ta' livelli differenti u ma niddejjaq ma nkunx irid niftaħ affarijiet li m'għandix għalfejn immiss magħhom. Jekk ngħidlek li biex iġġor xi ħaġa m'hemmx għalfejn tagħmel dan kollu. Jista' jkun. Jaf it-tmurin naf ġoġnien u ġorru miegħek dan. Jista' jkun. Għax ġieli kif qed tgħid inti konġejali ġieli smajt ismijiet jgħiduli mid-dar mill-kamra tiegħi. Ġifieri ġew id-dinejja isu xi ħadd tajjatli u hekk ngħid naħseb ġarrejt xi ħaġa. U li ġara dakinhar biex inkomlek ma' din l-istorja tal-Birgu qiegħda narhom hekk jiena nħares lejhom jippruvaw iqanqlu xi spirtu u sejrin jekk hemm xi ħadd tina ħoss tina sinjal u f'daqqa waħda inħoss ġew id-dnejja minnaħa waħda ġew toqbata id-dnejja jekk nisma' inħoss xi ħadd isu daħħal subaħ bum hekk poke dak iż-żmien like a poke in my ear u jien ħassejta dak il-ħin ksaħt hekk qabadni bart
Bżin qed narhom min-naħa l-oħra tat-triq, ġifieri s-sinjal ħadtu jien. Ħadtu inti. U għattilhom ara jien għamlu li tridu pawa u kemm tridu ma jħan nitlaq. U f'din id-dar li kont ħa niġi għalija ta' Bormla inħoss iktar milli vuċi inxomm affarijiet differenti, riħa ta' wart, jissu dak il-żejt li kienu jużaw qabel għal-fwieħa, ċertu riħa qawwija ta' wart. U ġili kena minn xam affarijiet jintnu ħafna, meta ħadd ieħor ma jxommhomx. Eżempju, jista' jkun li forsi dak il-persuna kien misma xi black arts jew hekk. Ma nafx, imma affarijiet inħoss u ġieli smajt, ġieli rajt, imma mbagħad noqgħod naqalura, ġifieri ma ngħidx kollox huwa paranormal. Isni nipprova forsi anke moħħi stess, I try to keep myself grounded u ngħid imma dak kif qed naħseb jien. Dik ġieli ħassejt pereżempju xi ħadd imisni poġġi jdejh fuq spalti. Ġieli ħassejt hekk ġifieri. Ma lafsa kif tkun? Le, tkun qisu xi ħadd. Mhux ġast pereżempju. Missek b'mod mhux daqqa. Għandek qiegħed fuq darek li qisha iktar milli għalkemm ma tqabdekx bart qisek sħana. Qisu xi ħadd qed imissek b'mod mhux malizzjuż, b'mod qisu ta' faraġġ. U nibda ngħid il-muscle qed jitwiċċja. Ġifieri dak l-ewwel ħsieb ikun. Imma mbagħad meta reġa' ġrat darb'oħra l-istess post, jew inkella bħal ersaq. Għax il-post li nażel fejn inkun meta nieħu n-nies u dejjem is inkun ħdejn meta jiftħilna John li huwa l-owner ta' din id-dar. Meta nidħlu ġewwa, nista' ngħid nagħmel il-parti tiegħi fuq barra, meta nidħlu ġewwa nħalli l-flor għal John biex jitkellem hu mill-esperjenzi tiegħu u ndaħlu n-nies, gruppi żgħar u nidħlu ġewwa. U jgħixu n-nies ġo id-dar? Li ma jgħix fiha. Xtra biex jgħix fiha, ma l-istorja ta' din id-dar din hija qed insemmi l-Birmula Heritage ġewwa Bormla hija mużew. Hija mużew miftuħa għan-nies f'ċertu ħinijiet, imma hija dar speċjali ħafna fiha ħafna spirti. Hemm spirti li hemm ċans li mietu hemm ġew. Hemm storja ħelwa ta' mara u raġel spiċċat ħażin li ma ħallewhomx jinħabbu, insomma u hemm min jgħid li lila sfirduhom u mbagħad lilu qatluh fil-bir. U meta John xtara din id-dar dejrulu. Ma kienx jafu. Ma kienx jafu, mbagħad eventwalment ma marx jgħix fiha, imma fetaħa bħala mużew tal-istorja soċjali. Vera sabiħ. Hemm ħafna teżori tan-nies affarijiet materjali li għaddew maż-żminijiet. U bħala għolja fuq Bormla hemmhekk fejn tinstab din id-dar, mill-lat ta' storja nistgħu ngħidu li kien l-iktar antik, post mill-eqdem il-fejn setgħu kien hemm in-nies, komunità fejn inti jinġabru n-nies, jinġabru fuq għolja. Għax inti kellek difiża naturali. U mill-sample excavation li għamel sab anke affarijiet preistoriċi. Ħame essenzija, dak il-post, dik id-dar fejn hemm din id-dar u din hija d-dar fuq dar. Allura inti meta minn għalik li nieżel fil-kantina. Inti ħeġġu dar oħra. Inti dieħel ġo dar iktar antika, ta' żmien l-Arab. Hemm anke skritt tat-Templari. Din id-dar kienet tintuża anke fi żmien il-kavallieri għax kienet viċin ħafna tal-Birgu, kienu bżonn jiltaqgħu f'post. U d-dar mimlija ngħidu ħana dak il-whispers, għandha ċertu whispers illi jekk tkun sensittiv tismagħhom. Ġifieri inti ġieli tisma' pereżempju jew tisma' jew tħoss. Ġieli kelli nies fil-tur tiegħi li ħassew birth pains, labor pains. Vera? Ħassew ġa kbira u jkunu viċin tal-birthing room. Eżempju, ma jafux. Allora, nejtien daw l-affarijiet, per eżempju, fej nis iħossu l-ġieħu u daw l-affarijiet kollha.
ma jistax ikun hemm xi ħaġa fil-liġi eżempju għanejlek ta' pereżempju barra minn Malta jekk dar tkun haunted minn għalija John News Jersey jniżlu li hija haunted. Fim? U open fuq għal-ħaġa, fil-fatti għanna l-tqajna. Imma fuq kontratti ma jsirx li hemm ismara haunted dal-post. Ma nafx, għax minni miex id-dar tiegħi, però li naf li daw ma jiex fiha. Iżda għallija għal-beneficju jisu tal-nies jisaw jikruha pali nista immuru nieħu n-nies fiha. Ġili jagħmlu forsi bħal sleepovers. ġafija, kien manka ċertu teams tal-Paranormal Investigations, dik ħareġ sabiħa ħafna, deret it fil-xi filmati, u darba minnhom John jgħid jkun qed jgħid xi ħaġa u jaqbdu vuċi wkoll. Forsi l-qudiem inkun nista' ngħaddihomlok. Jew inkella jattur tiegħi. Niġu. U tista' tarahom ukoll. Ġifieri jinstemaw, jinqabdu affarijiet hemm ġewġa din id-dar. Fatt jiena ma' John niltqajt b'kombinazzjoni konna kors, jien qed ngħidlu fuq it-tours tiegħi qed nispeċjalizza fid-dark tours u għal għandi trid tiġi għax għata kemm tagħmel stejjer u minn dakinhar la għaddew 12 sena kellina nikkollaboraw flimkien. Ikkomulajt mela stejjer fit-12 sena. Iva. Xtaqt insaqsik ukoll rigward vampiri u lori oħra u Malta ġieli smajt bħal pereżempju ħares u Jiena li tallimt fil-bidu inti sek tibda tara fuq kodba x'tipi ta' spirti hemm. Imma mbagħad biż-żmien u bl-esperjenza tibda tinduna ċertu stejjer taħt liema kategorija jaqgħu. Li u żgur li biddilt l-impressjoni tiegħi ta' ghost jew spiritu meta isek għandek esperjenza ta' xi ħadd li mismijak bħala relative ma tibqax tarah bħala ghost isu xi ħaġa estranja jew inkella fatat, ma tistax tgħidlu fatat. L-ispirtu tan-nannu tiegħi jiena ma tistax ngħidlu fatat għax huwa personali. U minn hemm rabbejt ħafna rispett lejn dak li nitkellem fuqu. Nitkellem fuq b'daw l-istejjer jien meta naqsamhom man-nies. Ngħidhom b'rispett daqs li kieku qed hemm dawn in-nies ħdejja, dawn l-entitajiet ħdejja. Issa bħala entitajiet nista' ngħid li mill-esperjenza tiegħi ta' gwida hemm minnhom ta' nies li kienu harmless li forsi fl-anniversarju mill-mewt tagħhom jidru. Badna l-bar ta' xkelli esperjenza jintu fiha. Fuq din l-istorja, fejn rajt it tifforma fil-ramel. Dik hija storja oħra, kont ħafna niżar u f'serata minnhom għamirri jisu qamet bħal buffura u tela l-baħar u fil-ramel tifforma it, jisu tela it minn ġor ramelek. U kien xi nofs il-lejl. Jiena dik l-esperjenza nqisha bħala xi ħaġa paranormal. Pajtem ġifieri. Le, pakkejna u tlaqna. Le, ħrabna. Għax mbagħad isu kalma kollox hekk imma dik isa baqgħet bħal tumbata ġor ramel. Dak iż-żmien il-mobiles ma kinux bħal tal-lum. Tieħu ritratt jew tieħu video ma kenniex apparat dak iż-żmien biex taqbadha din, imma dik baqgħet miegħi u ma nafx kif soqna lejn id-dar. Dakinhar inħoss li dik l-esperjenza kienet pertaining għal xi ħaġa li kienet l-anniversarju ta' xi ħadd li jereq. Dak huwa l-gut feeling tiegħi. Imma kien hemm esperjenzi oħra, pereżempju ġo dar palazz partikolari ġol Birgu, fejn l-ispirti li hemm ġew huma ħżiena, huma kattivi, huma malizzjużi. U ġieli kont x'imkien qed nitkellem u jkolli n-nies mit-tur tiegħi jgħidu li tal-buħra tiqgħodx taħt dik it-tieqa. Tkunx titkellimx hemmhekk u darba ħareġ ritratt. Ħadu ritratt x'jiena ninkoraġġi n-nies li jieħdu ritratti. Mhux biex kif taqbattajt għalija biex waqt li qed nitkellem jieħdu ritratti, imma għax kultant aħna ma narawx kollox bajnejna, ġifieri hemm xi ħaġa li without our naked eye jekk ma tistax taqbadha, imma ċertu apparat bħal voice recording għandek il-fotografija ċertu apparat joħroġ. Infrared tużaw, infrared. Jiena ma nużax apparat jiena jmur jien kif jien u nitkellem. Imma min jieħu ritratti
ġili kelli per eżempju esperjenzi fil-bidu meta l-mobiles kienu ikbar, il-battery taqa' tinxtorob f'ċertu postijiet, tajtin kif spiċċajt bla battery. Dal-aħħar ma diċ tagħmilha daqshekk. Kun hemm bjar u hekk taħt fejn tkunu meta taqa' l-battery. Iva, dal-post partikolari iva. Ma nafx x'kombinazzjoni jew għandix taqsam mal-ilma. Le, just niċċekkja. Għax da jena niġbor kollox kollettivament. Kien hemm bir. Ikun hemm key points. Fimt fejn tara u hekk jista' jkun dik le jew dik rajt, fimt? Iva. Però hemm dar partikolari fejn darba ħadu dar ritratt tiegħi u der witch. U dal-witch hemm min jgħid forsi jiena ħsibt l-qasrija. Kien hemm qasri planter fit-triq. U ma tafx inti l-moħħ it looks for faces xi kultant. Inti tibda tajt imma ma kull min raħ dar ritratt, isu kulħadd qal li dak huwa evil spirit. Le, hemm xi ħaġa warajk on my shoulder hekk. U dan huwa fejn bieb ta' dar illi din id-dar għandha naqas żventura kif tajt. Dejjem tinbih mi persuna għall-oħra tibqa' tinbih u kull min jixtriha jidħol f'xi forma ta' disgrazzja. In-nies li jaħdmu fiha iweġġaw xi kultant neighbors jisimgħu affarijiet story ġej minn ġodin id-dar. Dar magħluqa ġifieri qatt ma dħalt fiha l-uniku mod kif qattrajta kienet f'ritratti ta' dawn l-aġenti meta jitfgħu għall-beħ. U l-prezz dejjem jola. Kieku jiena dik id-dar tiegħi nirriklama fil-fatt bħala haunted location u forsi għaw il-suq għalija. Ma dal-aħħar qisu qed nemmen iżjed fih dan il-curse ta' din id-dar. L-ewwel nies għal mijiet ta' snin isu n-nies li jidħlu fiha jkunu jridu relocation bħala xi ħaġa storika. Kien hemm dokument illi fejn kien hemm sorijiet din kienet l-ewwel skola tal-bniet f'Malta. U dawn is-sorijiet li kienu jgħodu ħsieb dan il-palazz kienu jaraw abbati jinħaraq. U dan l-abbati jinħaraq spiċċa żventura għax kien hemm xi konfoffa, xi forsi relatives li riedu din id-dar, dan kien sejjiret minn din it-tija li kellha ħafna flus u kien favorit tagħha u jgħidu illi daħal raġel fin-nofs f'tiemma fejn kien jgħat abbati kien għadu żagħżugħ dan il-ġuvni u qatluh ħarqu ħaj ġol-forn ta' din id-dar. Ndallu, għax qabel kien ikollhom il-frank bar. Ħarqu ħaj, allura dak li qed jaraw, dak li jidher bħala dan il-ġuvnott qed jinħaraq kien il-vittma. Imma l-ispirti li hemm li huma negattivi, immaġna li kienu dawk li qatluh, li daw ma naħsibx li sabu paċijin, u dejjem jiġri xi ħaġa f'din id-dar, isu ma ssibx lak. Dal-aħħar ħada Taljan xtra, irrinova, irnexxielu. Jiena kont sorpriża kif irnexxielu jala x-xogħol kollu għax fil-passat ħadd ma rnexxielu jasal sem. U smajt ħafna stejjer along the way minn nies fil-pjazza tal-Birgu jkun hemm pereżempju naf xi ħadd in-nepoti tiegħu kien jgħix fiha, kienu jsibu tarbija tibki wara l-bib, kienu jsibu ħafna affarijiet strambi, affarijiet paranormali li jiġru ġodin id-dar. Dawk is-sorijiet li talbu għal transfer biex joħorġu minn hemm, tawulhom it-transfer u kienu tawhom skola oħra ġo Bormla. Imma matul iż-żmien tafx kif bittinkera bi ftit flus fi żmien wara l-gwerra u bdew jikru, insomma, biex ma ntawwa għaliex din id-dar illum il-ġurnata restawrata. Imma min irrestawra ġimgħa qabel il-launch miet. Ġifieri iktar u iktar ġejt nemmen jien li xi ħaġa għaddejja sew hemm ġew. Jiena minix eżattament expert fuq il-paranormal. Però niklassifika mod ieħor ħafna jiena. Forsi ma taqbilx mal-opinjoni tiegħi, ma jien niklassifiku b'mod differenti totalment. Pereżempju jien naqsam bħal daw li jaraw il-fantasmi u hekk, daqs li kieku inti qed dal-univers dil-ħajja hija on loop. Jiġifieri dak li ġara jerġa' jiġri allura inti qed tara a frame in time. Right, okay. Semmejt li vampir l-ewwel jiena kelli esperjenzi qed niftakar
U jista' jkun li connected ma li qed tgħid inti l-istorja tal-vampir tal-belt. Għax il-vampir tal-belt li jidher u baqa' jidher għal decades isek għandek time traveler. Xi kultant dak li qed naraw aħna. Ritrat fir-realtà hekk. Għax rawh fis-60s rawh. Fl-80s rawh, għal jbirek da jibqa' jisu l-istess, jibqa' li jaraw raġel figura twila, blibes, daqqa jilbes top hat, jisu raġel polit, ek twil, fih prezenza. Din smajta minn meta kont edha waqt kors għat-tours, insomma, kien ġi raġel mill-Ingilterra u kien jaf bih dan il-personaġġ. Imma jiena kont smajt bih, meta kont żgħira, jiena missieri jsemmi raġel twil, ir-raġel twil tas-sur ta' Bormla, u jiena isni bdejt nagħmel bil-diskrizzjoni li beda jagħti dan Malcolm Hansen għal diskrizzjoni ta' missieri li kien jgħidilna bħala bedtime story. Dak il-ħin isu ġaħġa bejtejn, dal-vampir tal-belt jaġġa moħħi, għana xina trabbejt bl-istejjer li kien jgħid dadi li isma' li taqa' miegħu iċ-ċimpwiċċ u tant beża kelmu ġifieri, il-missieri kelmu kien qallu rajt nisewwa. Min ma jkellmek x'tkellmux. Ġifieri missiera kellu kuntatt. Missieri kelmu. U kien taħt siġra u missieri feeling li missieri kellu forsi 18-il sena dak iż-żmien kien għadu kif beda jsuq u beda jaħseb li ħajħodlu l-karozza, ġifieri raħ mar jipparkja u kien ix-xita u rada r-raġel taħt siġra ma qal ma kemm hu twil dar raġel kif qiegħed f'ċertu għoli taħt siġra. Meta inti human being għandek ċertu tul. Kien fihek, kien xi persuna kbirek ma kienx maqtuħ mill-art. U dejjem semmu missieri ma kienx jgħidlu l-vampir tal-belt, missieri jgħid dak ir-raġel twil. Imma mbagħad sirt naf illi mela der Bormla fis-60s. Der lej Verdala, naħseb meta raħ missieri tas-70s kien rawh fis-60s lej Verdala viċin ħafna. U mbagħad rawh triq il-punent il-belt. Issa dik it-triq kienet tgħix ommi żgħira. Ġifieri missieri kien imur għal ommi u jmur id-dar jinbejt ngħid, imma kif rawħaw? U rawh Bormla, kif rawh fit-triq ta' ommi u fit-triq ta' missieri u jien isni bejt ngħid. Kalkara ġieli smajt minna. Il-Kalkara le, però ħażabar smajt, ħażabar kien hemm raġel fuq sellun kienet jagħmel xi xogħol tal-elettriku u jgħidu li ra figura twila bħal farfetti l-lejl, bħal raġel, ġifieri dar raġel jgħidu li it-transforms, għalhekk forsi qalaw ilu l-vampir tal-belt għax xi ħadd li jilħaq fl-għoli jiġi fi split second għandek xi ħaġa fast moving u forsi jista' jinbidel. Għandek shape shifter forsi. U dan ir-raġel safa waqa l-isfel insomma, ma nafx hekk kienx mitti jew le, imma kien hemm dan l-accident u jsemmu dan il-vampir. Il-Kalkara storja oħra. Il-Kalkara storja oħra. Il-Kalkara huwa post fejn naħdem jiena, ġifieri dal-aħħar 3 snin kelli naqra kuntatt mal-ispirti tal-Kalkara u ma l-esperjenzi tal-Kalkara b'mod differenti, naf li hemm ħafna ċimiterji, ħloqt tur propju indur mal-Kalkara. Kif? Fil-Halloween. Halloween l-għadda l-lonċ jgħajtu iwa. Imma l-Kalkara huwa post remot fejn isek għandek it-tarf tal-port, għandek ċertu dlam ukoll. Hemm ħafna inħossu hemmhekk isu ħafna layers ta' il-Kalkara isu kien qisu naħseb jiena fil-passat no man's land. Għandu ħafna importanza storika, imma mbagħad isu kulħadd kien jitfen fil-Kalkara, għandek ċimiterji ta' żminijiet differenti, għandek ċimiterju tal-Lut. Ċimiterju sabiħ hemmhekk hawn. Ċimiterju navali, għandek ċimiterju tal-Ġermaniżi ta' żmien il-gwerra ta' Second World War. Imma qabel inti ġieli smajt bihom jisemmu l-erwieħ ta' Witammiq. Dawk għandhom connection mal-inħawi ta' Bigi. Issa, kienu mitfuna, daw kienu nies illi ħakmithom pestilenza. U hemmhekk kienu beżaw illi ħaterġa' tfaqqa il-pesta ma' Malta kollha, kienu qabduhom daw fil-bidu tas-seklu 19 jekk m'iniex sejra żball. Kienu qabdu qabel inbena l-isptar ta' Bigi. Kien ġa qed tintuża l-villa bħala sptar żgħir
bħala post fejn jieħdu n-nies għal ċertu medical treatment u kienu difnuhom ħajjin fiċ-ċimiterju u għalhekk jgħidu li dawn l-erwieħ Insara kienu daw. Kienu dawn l-erwieħ Jiblaw l-ostja. Iżgur. Kienu difnuhom ħajjin u fil-fatt jiena fi żmieni niftakar biex tgħaddim l-eżamijiet jent qabditni l-mami kienet ħaditni bit-tal-linja ma kienx is-suq. Ħaditni x'imkien il-bot, mbagħad sirtna fil-Kalkara, illum ħammorru bitammiq. Għart li ħalli nagħmlu talba speċjali lill-erwieħ biex jadduk mill-Junior Lyceum dak iż-żmien kien. U niftakar min jimxi rkubtej ġifieri għal dawn l-erwieħ li għadhom jgħidu jaqgħu il-grazzi. Imma mbagħad sirt naf illi anke fl-Isptar Navali kien hemm ħafna treatments imma mhux biss, pereżempju naġġielu jiġu nies. Jgħidu l-istorja tal-familjari tagħhom. Kienu jsiru anke suicides ta' nies li maqqas biss. Ġol istar. Nies li jaħdmu hemm. Terġa'. Ikollok problema familjari u pereżempju milux kelli mara li ġiet biex tara nannu tagħha fejn miet. Kellha pjan ġo moħħa u jien kif urejt tal-pjanta antika tal-isptar, għart li dispożitt, għart li kien pereżempju kien jieħu ħsieb il-dispensary, kien iwarrab ftit mill-mediċina on the side, kien kellu pjan sħiħ ġifieri, kien imdejja kellu problemi familjari l-Ingilterra u kien dejjem tisma' l-istorja tan-naħa tomma. Għart li imma kont naf li there's something deeper u somma dan eventwalment pjana u bdiet tgħid li insomma kif miet u fejn u f'liema kamra u tajmin creepy għax inti l-lum il-ġurnata kizmin kien toilet u l-lum għadu toilet taf kif u s-sek tibda tajt u għamek tibda tara l-spazju kif jiġi riċiklat u koll. Xtaqt insaqsik fuq dak il-filmat famuż li għalu li ta' Sharpshoot ta' l-orb. Ara jina li nistanajt l-eku jina dak il-famuż filmat forsi kienu koll il-konsegwenza li jena bdejt naħdem hemmhekk. Għax jena meta sejħuli biex naħdem hemmhekk fil-verità kienet one-off tour tal-paranormal. Issa, dak il-filmat rajtu jena u tista' tgħid isu jaqgħad dak l-esperjenzi li kelli jena barra fit-triq meta taraħ miġbud tara bażikament kienet jiġri fenomena fejn qed tinfetaħ tieqa bil-lejl u din bitiddejjaq il-ċertu nies mill-management għaliex isma' għandek kasta security, għandek apparat expensive u bdew jgħidu ma kif qed insibu dejjem it-tieqa miftuħa. U naħseb xi ħadd iddeċieda ma nafx kienx top management at that point li jġibu tim tal-paranormal u jinvestigaw ftit iktar bil-lejl. L-ewwel ħaġa li bit-tiġri kien għandu jkun beda jdoq it-telefon. Marru biex jaqbduh u kien mhux ma kienx imqabbad. Ġifieri il-kejbel tat-telefon ma kienx imqabbad mal-ħajt. Kien apparati li ma kienx qed jintuża u beda jdoq bil-lejl. U mbagħad at a point bdew jinqabdu xi orbs fil-screen. Ma kienx waħda, kienet waħda kbira li mbagħad kien hemm moviment. Kien hemm moviment sa jiena rajta tidher ovvjament għax il-filmat black and white. Kbir, mhux bħal ma rajt jiena f'dak il-kamra dakinhar fil-belt, kienet xi ħaġa ikbar dija. Għandek però fit-tont. Għandek orb kbira. Tont, teħe. Ġifieri mhux jimmor fjala mora u da. Ilu xi 3 sin li rajtu ġifieri ma kienx jidir li kienet għat-tont. U minna joħorġu orbs oħrajn. Veri kien hemm ċertu moviment fil-kamra. F'daqqa waħda sakemm qed tara l-orb u isek għajnejk qed imorru fuq dan id-dawl, it-tieqa tinfetaħ. Ġifieri tinqabdet fuq dal-filmat. Li ġara kien li meta ntwera meta għamilna dan it-tur bdew jiġru iktar l-affarijiet paranormali fis-sit kien hemm iżjed moviment. U forsi anke biex jinnaf dak li jkun jaħdem hemm jibqa' jħossu komdu ma jqgħodx ma ddaħħalx ċertu biża' għax inti meta hemm xi ħaġa li ma tafx x'inhi ittik il-biża'. Kieku hemm xi ħaġa li ma nafx x'inhi jiena
irrid ninvestiga fil-font u kieku ma nafx nagħmel. Ma tinsiex dan huwa ċentru ta' xjenza. Mhux hekk appuntu suppost iktar għandhom jinvestigaw u biex qed jinvestigaw. Kien naqra forsi ikun hemm naqra a question mark. Mhux m'għandix tabu edha u Malta. Ħanira kemm xi ġedda tabu u Malta. Alright, kieku jaraw l-affarijiet li qed joħorġu barra l-Amerikani, Skinwalker Range, il-paranormal, u qed jinvestigaw bis-serjetà, qed jinvestigaw il-Russja, qed jinvestigaw il-Greċja, l-Italja, Sqallija, għalla pass il-bot terribile fejn in-nies jinħarqulhom microwaves u jinħarqu nies ukoll. U jwaqgħu l-helikopters, u aħna mhux qed ninvestigaw minn Libja wkoll. Viċin ħafna, ġifieri qed ngħidu aħna speċjali ġifieri ma jiġri xejn hawnhekk. Jom issib xi ħadd xettiku. Denial qawwi. Li dal-waqt jiġi fuq il-podcast ma nafx xettiku, ma jien naħseb li nikkonvinċih b'xi nara. X'taħseb Mirko nikkonvinċuh? Diffiċli hu. Imma nippruvaw. Imma kif qed tgħid inti hu bħal speċi għadna lura. Jiena nara meta nagħmel it-tours, meta jkolli gruppi li jiġu mill-Amerika, jiġu b'moħħ miftuħ, it's like they know much more than us. Jiġu forsi b'mentalità li mhux kif tallimna aħna, sa jien ma nixtieqx immur kontra in-nies li għalmu dan is-suġġett hawnhekk għaliex aħna nitalmuh naħseb b'mod iktar tradizzjonali. Meta jiġu daw il-gruppi jisom they come for the energy of the temples. Ġifiri, u meta tisma' arkeoloġisti bħal Hubert Zeitelmar u oħrajn u tibda tara forsi innaf teoriji li joħorġu fuq il-kartrat u fuq affarijiet oħra li hawnhekk qegħdin u nitkellmu fuqhom. Ma jien niddejja l-spiċċ ħafna misteru. We don't know kif ma nafux imma jista' jkun il-nies dak iż-żmien allura my basic question is kellhom iktar forsi min għamilhom kienu iktar avvanzati u forsi kienet ċivilizzazzjoni ta' ċertu intelligenza li ħna tlifna matul iż-żminijiet. Illum il-ġurnata jekk ma jistgħux isibu tarf, it's still a mystery, then it's beyond us. Mela ammetti li setat kienet xi ħaġa ikbar, mela ammetti li setat kienet forsi xi konnessjoni ma' ċivilizzazzjonijiet oħrajn jew inkella connections oħrajn fl-univers li aħna llum il-ġurnata ma nistgħux naslu għaliha. With our little minds. Għalhekk nistaqsu, imma min jistaqsi imbagħad nibda ngħid imma għalfejn hawn din il-hatred kollha jekk persuna nara bħala gwida. Ġifieri qed nitkellem bħala gwida li forsi nara jekk xi ħadd joħroġ b'teorija kif jaqbżu fuqu. Għaliex ma mexiex forsi mal-format tradizzjonali jew inkella temples. Għax jiena li Charmaine illi tagħmel il-mystery tours u Charmaine illi għandha ċertu esperjenza ta' energy bir-rispett kollu lejn dak li tallimna hawnhekk inħossni iktar aligned ma' dak li qed jaħsbu barra. Ġifieri I have a mind to think. U nibda ngħid imma dak kif jalmu kjeġnu x'għandek tajt imma mbagħad meta inti tkun out there ma' grupp ta' nies li jridu li dawn they travel so far u mhux Malta bista jiġu imorru ħafna postijiet Sedona u ħafna postijiet xina daw in-nies qabduni jiġu kull sentejn tlieta hawnhekk u nibda nara fejn qed imorru mad-dinja u vera nkun nixtieq immur magħhom ħanajdlek għax tant imorru postijiet fejn hemm ċertu energies. So that is what's bringing them here. L-energy, it-temples. Aħna ngħidulhom temples, probabbilment ma kinux tempju, kienu sit preistoriku li kellu ċertu importanza. So daw kienu mottija għal ħafna żmien. Kienu protected għal ħafna żmien u dak li kien ġa fihom, l-instab ġa fihom. My question is this. Mhux bil-instab affarijiet ġa fihom li jistgħu jiġu dated għal 3600 qabel Kristu, imma forsi is-sit kien hemm. Forsi s-sit kien parti minn xi ħaġa kbar. Għaliex għandna nagħlqu biss why?
bejżit speċifikament għal xi ħaġa l-oġġett li nstab hemmhekk għax inti jekk għandek post diġà lest, ħan irriċiklaħ jekk jiena farmer minn Stentinello, ħanoqgħod nerġa' nagħmel affarijiet ġodda, ħanuża dak li ħansib. Imma mhijiex faċli li titrasmettiha din, u toqgħod ħafna attent lil min taħseb li dawk it-tempji difnuhom apposta ta' Turkija u hekk u ta' Malta l-istess ħaġa? Ma nafx ngħidlek, naf li jgħidu li peress li ma nstabx saqaf fuqhom jaf kien l-istess materjal li awtomatikament għattihom matul iż-żminijiet għax jekk inti kellek saqaf nafu li kellhom saqaf aktarx mill-modelli li sibna jew imnaqqax fil-ġebel jew inkella modelli li nstabu bħal ta' ħaġrat fl-imġar pereżempju, instabu modelli żgħar li fihom saqaf. Issa aħna dak is-saqaf ma sibniex imma l-ġebla għandha s-servi, issa allura xi jfisser hemm ċans kbir li ma kienx magħmul mill-ġebel is-saqaf, allura jkun motti bil-siġar. Siġar, għandek mud brick, għandek materjal ieħor li jaf biż-żmien dan jindiżintegra u jimla it-toqob li kienet tifforma il-wisa tagħhom. Jiena l-alignment jaffaxxinani, ġifieri mhix qed ngħid li għattewhom apposta jista' jkun imma il-fatt li bdew jiġu skoperti qisu lejn it-18-19 seklu naħseb li almenu tawna l-opportunità li dak li jinstab ħafna minnu għadu għandna. Kemm instab qabel fi żmien? Jista' jkun jinstabu affarijiet oħra u materjali ieħor, però jiena l-alignment affaxxinani, kif ġew mibnija daw jekk inti għandek moħħ ta' farmer. Ma nafx tali forsi kellhom daqsxejn ta' ċattra li qasmu dik it-teorija li ġew il-farmers minn Sqallija u forsi ma qasmux b'ċattra. Ma nafux biex qasmu setgħu taru. Le, forsi naf waqt l-Ice Age kif qasmu l-annimali. Forsi minn dak iż-żmien. U ma jibbażaw fuq il-kultura li nstabet ta' ċivilizzazzjoni, l-ewwel ċivilizzazzjoni, imma jista' jkun li fi żmien qabel diġà kienu attività li ma stabitx proof tagħhom. Aħna dejjem qed naraw, isu dejjem qed imorru ftit lura. Ġifieri t-teoriji l-ġodda minn l-arkeoloġisti ma rridx nispeċi bl-ebda disrispett l-istudju li qed jagħmlu għax they have to find proof. Huma qegħdin qed nara li qed imorru daqsxejn lura. Jekk qabel konna naħsbu eżempju l-ewwel nies ġew 5200 qabel Kristus qed naraw daqsxejn iktar lura. Għax forsi hawn xi apparat issa li qed ikun daqsxejn iktar viċin ta' dak li attwalment huma, forsi hawn studji dejjem qed niskopru teknoloġija ġdida wkoll. Jien rajt it-tempji li hemm mhux ta' Hypogeum li ieħor, tempju ta' Tarxin. Tarxin Temples. Ta' fejn ċimiterju. Iva, Tarxin. Dak jekk tara l-ġebel ma jagħmilx sens, l-erosion ma tagħmilx sens. Dak kienu għamlu restoration f'ċertu tempji, dak iż-żmien semmek kienu jaslu ta' cut and paste, ġifieri jaqdu l-ġebel b'xi tip ta' kollha u plastering ħasra. Fil-fatt dik ngħidu jiena ngħidilhom it-turisti ġifieri min jiġi u qed naraw it-tempju isaqsu is this authentic kemm għandek metropolitan entrance li hija authentic. Ma tantx hemm. Hemm biċċiet. Hemm biċċiet. Dik il-biċċa fejn hemm pereżempju meta tidħol hekk u biċċ isfel. L-ocular motif fil-għajnejn dawk li għandek il-semmek hemm ħafna minnhom mhux oriġinali. Ġifieri kienu poġġew kopji, l-oriġinali qegħdin il-Mużew tal-Arkeoloġija l-Belt, u inti poġġew kopja, issa l-kopja filha hemm 30 sena eżempju, u inti l-erosion qabel bħalissa qed jippruvaw jattuhom kemm jista' jkun biex naqqas l-erosion x'inti għandek ir-riħ mielaħ mill-baħar u qed jiekol il-ġebla. Il-kopja ittiklet kważi jiżjed mill-oriġinali li qiegħda mistura ġol mużew. Ma tagħmilx sens li għax kienu mottijin ukoll. Għax kienu mottijin, kemm kienu mottijin. Dawk il-kopji li kienu ilhom hemm qabel it-tinda biex niftehmu. Dawk ġew eroded, fatti kellhom jibdluhom. Ma dik jgħidu li hemm ħafna teoriji wkoll għal x'inhi dik dak l-spiral. Dak l-spiral jiena li jisu tara lej naf Galaxy.
Il-galaxies kollha fi spiral ikunu. Jekk tidħol il-hypogeum, kif tidħol fl-entrance, tara ħafna għajnejn. Taħsibhom spiral, imma fil-verità huma għajnejn, u x'qed jagħmlu għajnejn flori. Dawx kienu tiġu osservati. Jien naħseb in-nies dak iż-żmien kellhom iktar knowledge, kienu iktar konxi tal-univers mill-maġġoranza tal-lum il-ġurnata. Videw dak l-affarijiet li naqxu ġol ġebel, li tnaqxu li. Il-frekwenzi. Dalek isni semmejt l-alignment kienu jisom jafu, kif dak iż-żmien li ma kellhomx it-teknoloġija li għandna llum. Kienu qed isiru jisu affarijiet simili f'postijiet mal-Mediterran. U għaliex kienu ħafna fuq Malta. Għalfejn fuq dil-gżira għaw konċentrazzjoni. Dan l-arkeologista li semmejt il-Ġermanis, Hubert Zajtilmar, jemmen li Malta kienet f'ċi forma ta' Sacred Island, kienet ċaġa speċjali, u għana meta ngħidu paradise, il-kelma paradise jisu di ultimate, dak il-post li inti għandek l-Eden, eżatt għandek ximkien. Il-kelma paradise ġejja minn paradisa, imdawra mid-disa. Mid-disa. Dan jgħamil referenza għal disa mountain ranges. Għandek mountain ranges, għandek il-Pyrenees, l-Alpi, għandek ċertu mountain ranges mill-Italja, Franza, fl-Europa. Mbagħad għandek fl-Afrika, u jekk mill-ser żbalem disa mountain ranges, u Malta, l-gżejjer ta' Malta, edin fin-nofs. Għalhekk jagħmel referenza għal paradisa, il-post imdawwar bid-disa. U hemmhekk jgħidu illi kienet tidher kolonna ta' dawl. Irġa' minn hawn. Affaxxinanti, ġifi tmur lecture tiegħu dan. Iġibek, isek mux you question, għax mux dak li tal-lim dinti b'mod tradizjonali, nerġu najna, sabiħ li għalmenu jekk jien għandi il-guests qoddimi, ma noħroġ ta' tuba li ma nafx, jekk għandi nis jafu iżjed minni, għax in-nies illum il-ġurnata intelligenti jagħmlu r-research tagħhom. U jekk inti tibda tara mill-lat kif taqbad tajt eżoteriku, inti l-eżoteriku, daw in-nies mill-Amerika jiġu preparati u inti to be their guide ma tistax ikollok moħħ magħluq. Ħalli inti forsi ma temminx fiha l-ħaġa għalkemm nemmen illi meta temmen fil-ħaġa ħatider. Da bħal ghost tour, inutli ħatamel ghost tour għal flus. Inti ħatamel ghost tour because you want to pass on a message, you want the people to experience something, at least il-misteru. Issa inti għandek nies qudiemi ġejjin minn l-Amerika l-ewwel darba ma kont naf xejn jien. Jiena għam their guide u daw ġew għandhom affarijiet hemmhekk jiġu preparati u jagħmlu homework. But jiġu darbtejn, jirġgħu qabduk. Jiġi grupp ieħor tisma' l-opinjoni tagħhom. Ħalli ma nemminx, forsi ma nemminx, imma mbagħad tkun preparata biex it-teoriji li għaddejjin toffrihom. Ngħidulhom ara, according to tradition, A, B and C. There are other theories which are claiming that u tihom l-options l-oħra, għax forsi dik huma jridu jisimgħu. Ġifieri titgħallem, ma taqafx titgħallem, ġifieri anke as a guide li għandi forsi sa llum il-ġurnata ħseb kważi 20 sena esperjenza ta' gwida. Pa titgħallem. Ma nafx jekk qatt smajt Keith Parsons. Le. Keith Parsons jistudja l-paranormal u l-fenomenu ta' li ħiers hawnhekk. Huwa l-unika wieħed li huwa kredibbli għalija. Fuq il-YouTube hemm barek xi ħadd irid jitgħallem xi ħaġa. Nissuġġerilek segwih. U jgħid li aħna qegħdin ngħixu kif naqbad ngħid. Parallel world. Ġorhom għalina meta tmur l-enerġija u xorta teqpa pereżempju ħajja l-enerġija x'imkien ieħor. Jiġifieri your body is the antenna, your mind is the soul. Nemmen fiha dik jien li ma taqafx kollox bil-mewt. U nemmen ħafna l-energies li tista' tifforma.
4 snin ilu kelli ħabib tiegħi u miet dan ir-raġel. Ma tantx kont ili nafu, but the connection we have built kellu 77 naħseb meta miet. Ħalla xi ħaġa fija wara mewtu kważi kont nħossu iktar. U tant missni, tibedin ma kif missek dax, ma kellniex relazzjoni, kellna ħbiberija. Imma naħseb ħalli li xi ħaġa, which I treasure as a gift. L-enerġija tiegħu wara kont inħossu ħafna. Wara li miet, kien sarlu żmien biex jimut, biex jibqa' dej. Ma tant kellu power. Tant kellu kien psychotherapist. U kien juxtaq jaddili ħafna rigali bħal kif tieħu nnifs bħal fuq il-soul. And he was like my soul guardian. Jina dik nemmen, jina nemmen illi fuq dan il-topic ġifiri ta' spiriti, ghosts u wara l-mewt jisu xi ħaġa li kif rajt in-nannu jena, xrid jgħid li dakinhar jiena nara bħala gift. Ġifieri llum il-ġurnata jaf inti ma jkollokx enerġija biżejjed, ma nafx biex a human being like me accepts it, jew nara, jew ninduna biha. Imma naħseb illi hemm dawrin b'ċertu entitajiet li ma nistax nispjegahom, dan il-misteru illi l-ġurnata I mean looking back they are all gifts. Ħaġa li napprezza ħafna. Bħalma jgħid il-film ta' Beetlejuice, The Living Don't See the Dead. Ekku. Nalqu għawek direttu. Nirringrazzjak tal-li ġejt. Thank you ħafna. Podcast. Thank you. Forsi fil-futur niġu xi ghost tour magħkom. Bil-qalb kollha. Grazzi tal-li segwejtu l-podcast. Għamlu like, share u subscribe għax tgħinuna ħafna.